F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: imma qabel dan kollu jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfawkom il-ħabs u jaħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u werf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerieħ. U jittradukom saħansitra il-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom, u lil xi wħud minnkom joqtluhom, u kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti lest li ssofri u jekk ikun hemm bżonn ixxerred demmek għal fidi tiegħek. Ir-reliġjon Nisranija hija r-reliġjon tal-martri. Il-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 1 vers 5 jgħid: Ġesu kien ixxud fidil li ħelisna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Tertuljan, avukat tat-tieni seklu, ikkonverta lejn ir-reliġjon Nisranija meta ra l-insara ikkantaw huma sejrin biex jieħdu l-martirju u stqar: id-demm tal-martri huwa żerrija. Id-demm tagħhom huwa żerrija għal insara ġodda, is-serrija tal-Knisja. Ċiprian, isqof tat-tielet seklu qal: meta il-persekuzzjoni tiġi, is-suldati ta' Alla huma muddijin minn prova u l-ġenna tinfetaħ għal martri. Ma nistawx inneħħu mill-lista l-armata li taħseb fil-paċi u tiċħat milli tikkombatti, għaliex naraw kif il-mulej ħa post quddiem fil-konflitt. Wistin jikteb: il-martri kienu marbuta, mitfuqa l-ħabs, iffraġellati, maħruqa, imqatta biċċiet, u fl-istess waqt kienu jiżdiedu u jiżdiedu. Għaliex kien dan il-każ? Il-martri taw xhieda tal-ferħ, tal-verità u tal-libertà tal-Evanġelju b'ħajjithom, bit-testimonjanza tagħhom u billi xerdu demmhom. Alla jista' jissejjaħ lil xi wħud minna biex jieħdu l-martirju, imma l-aktar fostna għandna ngħixu l-martirju ta' kuljum billi nkunu ta' xhieda għal ferħ tal-Evanġelju meta affaċċati bil-sfidi tagħna ta' kuljum, bil-kontradizzjonijiet, bit-tentazzjonijiet u dak kollu li naraw ġej kontrina meta aħna qed nippruvaw nimxu wara l-mulej. X'jattira lill-oħrajn għall-Evanġelju? Jattirhom propju il-mod kif jgħixu l-insara, meta dawn iħobbu l-edewwa, meta jgħixu bil-ferħ fis-sofferenza, bil-paċenzja fil-mumenti ta' kuntrarju, billi jaħfru lil min jimxi b'inġustizzja magħhom u billi juru imħabba u komfort lejn min iħossu li tilef kull tama u li jinsab fil-bżonn tal-għajnuna. Ġesu jgħidilna li m'għandniex nibżgħu mill-kuntrarju. Hu se jagħtina biżżejjed grazzja, qawwa u għerf meta affaċċjati ma' provi u anki
se jagħtina wkoll il-kliem x'għandna nwieġbu biex niddefendu il-fidi tagħna. U inti ħerqan biex tagħti xhieda tal-ferħ u l-libertà tiegħek tal-mod kif inti tgħix l-Evanġelju? Mulej, bis-salib tiegħek inti fdejt id-dinja. Għażiża Marija, int li bqajt taħt is-salib ta' ibnek sal-aħħar bla ma bżajt minn min seta' joqtol lilek ukoll. B'talbek għatini il-kuraġġ biex nixed għal ibnek quddiem l-oħrajn, ħalli huma wkoll jaslu biex jarfu il-ferħ u l-libertà tal-Evanġelju. Amen.